Permezz ta' investiment ta' 700,000 euro minn fondi Ewropej u fuq medda ta' 7 snin, id-Dipartiment tal-Akwakultura se jkun qed jagħmel riċerka sabiex ikun hemm diversifikazzjoni fl-ispeċi tal-ħut li jitkabbar permezz tal-akwakultura. L-għan ewlieni ta' dan l-investiment huwa r-riċerka fuq speċi ġodda ta' ħut fis-settur lokali għall-akwakultura li għandhom potenzjal għoli ta' valur ekonomiku u jistgħu jgħinu lill-industrija tal-akwakultura tissaħħaħ billi jsir aktar reżiljenti u kapaċi tilqa' l-isfidi u kriżijiet fil-waqt li tiżdied fil-kompetittività. L-ispeċi jistgħu jinkludu pagru, denċi u laċċola. Id-direttur tal-Akwakultura Dennis Kalleja spjega li l-pjan hu li tiġi żviluppata teknika u teknoloġija avvanzata bħal dik tal-intelligenza artifiċjali fażijiet li jkopru diversi stadji tal-produzzjoni mill-qbit tal-ħut mis-selvaġġ sal-akklimatizzazzjoni tiegħu taħt kundizzjonijiet f'tankijiet apposta. Ħankunu qegħdin napplikaw għal ġiex proġetti iffinanzjati permezz tal-programm operattiv tas-sajt u l-akwakultura. Ħankunu qegħdin niffukaw billi nkabbru il-pagru u d-denċi, ġiex speċi ġodda. Ħankunu qegħdin nagħtu opportunità lill-operaturi permezz ta' protokolli li ħankunu qegħdin naħdmu fuqhom sabiex fil-futur wieħed ikun jista' propju jinvesti f'dan is-settur ġdid. Min-naħa tagħha Segretarju Parlamentari għas-Sajd l-Akwakultura u d-Drittijiet tal-Annimali Għalixha Buġejja Sajd qalet li l-Gvern se jkompli jinvesti fi proġetti ta' riċerka simili li jwasslu sabiex ikomplu joħolqu opportunitajiet ġodda, speċjalment għal żgħażagħ li jixtiequ jimirħu f'karriera marittima. Proġett sabiħ qudiemna għas 7 snin li ġejjin, proġett ta' 700,000 euro illi permezz tiegħu se nkunu qegħdin nagħmlu esperimenti ta' speċi ġodda sabiex iva l-akwakultura f'pajjiżna tkompli timxi l qudiem. Is-Segretarju Parlamentari Chris Bonnet qal li bl-għajnuna ta' fondi Ewropej qed ikomplu jilħqu l-miri tal-Gvern lejn futur aktar sostenibbli u diġitali hekk kif lan ta' dan il-proġett huwa li jiġġenera għarfien u pjan ta' implementazzjoni sabiex speċi ta' ħut jiġu domestikati, riprodotti, infaqsa u mkabbra f'sistemi innovattivi ta' akwakultura mamra bl-intelligenza artifiċjali. Fi żmien 7 snin nibdew l-operaturi ikabbru anke d-denċi u l-pagru għalfejn biex ikun jista' jbieħ fis-suq u noħolqu suq ġdid, mhux biss għall-lawratu għat-ton iżda anke bid-denċi u bil-pagru.